Is-Sinjura Michelle Muscat, chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, ħabbret li permezz tal-awma South to Port ta' nhar il-25 ta' Ġunju s'issa nġabret is-somma ta' 190,000 euro. Dan minn barra donazzjonijiet oħra li qed iridu jingħaddu. Is-Sinjura Michelle Muscat li ħabbret dan waqt żjara fil-Fondazzjoni Oasi fir-Rabat Għawdex esprimiet gratitudni u sodisfazzjon hekk kif b'dawn il-fondi l-Fondazzjoni Marigold tista' tkompli taqdi dmira. Intant, fi żjara tas-Sinjura Muscat fil-Fondazzjoni Oasi, id-direttur tal-Fondazzjoni, Don Manuel Cordina, innota li tul il-25 sena kemm ilha miftuħa d-dar, il-problema tad-dipendenza fuq id-droga żviluppat. Din id-dar toffri kien residenzjali għal min ikun irid jirriabilita ruħu permezz ta' programm intensiv ta' 12-il ġimgħa, dan fil-waqt li hemm għajnuna oħra li tingħata u li mhux residenzjali u li ddum aktar anke sena. Għal min ikun residenti hawn 15-il sodda u bħalissa 10 minnhom huma okkupati. Don Manuel spjega li ma tingħatax għajnuna biss lil min ikun dipendenti iżda anke lil familji tagħhom. Sabiex jagħtu din l-għajnuna hemm impjegati 11 ħaddiem full-time, 8 part-time u 5 bis-sigħat imnaqsa. Hemm ukoll 30 volunteer attiv. L-għajnuna li toffri din id-dar ma tingħatax biss lil dawk dipendenti mid-droga, iżda anke lil dawk dipendenti fuq affarijiet oħra, bħax-xorb pereżempju. Il-maġġoranza tenna direttur tad-dar ikunu nies b'livell ta' intellettwali u jkunu nies sensittivi ħafna, tantu hekk li wara dawk li jkomplu jistudjaw aktar jiksbu gradi akademiċi għolja. Tul iż-żjara tagħha s-Sinjura Muscat iddiskutiet l-importanza tal-preżenza tal-ġenituri jew xi ħadd li jistgħu jirreferu għalih bħalma kien jiġri fi żmien meta kienet tkun aktar b'saħħitha il-preżenza tal-familja estiża. Din il-preżenza sostniet tnaqqas il-problemi aktar tard fil-ħajja.